Għalfej din it-taħdida mhux qed isir fil-pubbliku. Yes, din hija mistoqsija importanti u vera. Tkellimna ħafna fuq il-kultura tas-silenzju tajjeb tal-istudenti, però għadna ma tkellimniex fuq il-kultura tas-silenzju tal-allima. L-allima jgħoddu eluf, ma nafx ngħidlek b'mod preċiż waqasna żarda, imma eluf kbar tajjeb ta' professjonisti fis-sistema edukattiva tagħna. Ġifieri din hija dawn huma professjonisti li fil-kwantità tagħhom kapaċi jġibu kull soċjetà, kull komunità, kull politiku, kull partit, kull gvern għal kubteħ jekk iridu, tajjeb. Imma x'ġara? Il-professjonisti mhumiex barra mis-sistema ma qegħdin f'ġo sistema li għad għandha legat qawwi tajjeb kolonjali. Mela biex inti toħroġ stqarrija, biex inti tiġi hawnhekk quddiem John, biex inti tikteb artiklu, dejjem trid il-permess ta' xi ħadd. U ngħidlek iktar minn permess wieħed ta' xi ħadd. Kellek bżonn permess lejla? Jille, ma ovvjament aħna l-università. Ġifieri differenti. Aħna qed nitkellmu fuq l-allima, l-mast. L-eluf. Mela meta qed tisma' xi ħadd jitkellem dwar l-edukazzjoni, rari qed tisma' in-nies li qegħdin iġarbu tajjeb is-sistema edukattiva, ħadd tisma' x'aktarx ir-rappreżentanti tagħhom. U allura l-ewwel pass ta' fejqan huwa propju li nilliberaw lill-għalliem. Nilliberaw lill-għalliem. Issa meta ngħid nilliberaw dik ukoll abbużiva l-kelma jisniet intih il-libertà. Tillibera lilek innifsek meta inti għandek spazju biex b'mod miftuħ, pubbliku u mingħajr biża' tirrifletti dwar l-istess esperjenza tiegħek. Mela waħda mill-problemi li għandna fundamentali hija li l-għalliem mhux liberu biex jesprimi ruħu, biex jirrifletti, biex jidħol fid-dialogu pubbliku dwar l-istess operat tiegħu. Mela għandna ħafna srieda jitkellmu dwar l-edukazzjoni. Ħafna minnhom qatt ma missew tajjeb jew inkella rifsu l-għadba tal-iskola, imma għandhom ħafna xi jgħidu u l-istess protagonisti dawk li attivament nistennewhom li jidħlu fid-dialogu pubbliku ta' riflessjoni mhumiex qed jitlu, imma mhumiex qed jitlu għaliex għandek sistema kolonjali. Tajjeb li ġejja mill-estakot kolonjali fejn inti għandek saf fuq saf fuq saf fuq saf ta' poter.